Diamonds in the dust, that is all we are. Some of us give up, some dream. Lina Bonello kienet waħda mill-persuni li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ltaqa' magħhom waqt li kien qed iżur il-ħwienet fil-lokalità tan-Naxxar. Hekk kif għalqet 74 sena, il-kap tal-Partit Nazzjonalista waqaf biex jawgurala feluq snina. Adrian Delija kien akkumpanjat minn numru ta' deputati, kandidati, kunsilliera lokali u membri tal-Kumitat Sezzjonali tan-Naxxar meta dar minn ħanuta l-ieħor minn ħwienet tal-laħam għal ħwienet tal-merċa u tal-kafe għal ħwienet b'negozji oħra u gażini tal-lokal, fosthom il-gażin tal-futbol u l-gażin tas-Soċjetà Mużikali Peace. Ma setax jonqos illi fit-toroq ta' madwar il-Knisja parrokjali iddedikata lil Marija Bambina jiltaqgħu wkoll ma' nies illi kienu jew bil-qiegħda fuq il-bankijiet tal-pjazza jew inkella mexjin biex jagħmlu l-qagħdi tagħhom. Fost dawn kien hemm grupp ta' persuni li nsertaw ħerġin mill-Qudiesa bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jaqsam it-triq biex jiltaqa' magħhom. Lejn l-aħħar ta' żjara, Adrian Delija żar ukoll xogħlijiet ta' rinnovazzjoni illi qed isiru fil-gażin tal-Partit Nazzjonalista fin-Naxxar. Tul iż-żjara kollha, dawk li ltaqgħu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellmu miegħu dwar affarijiet li jorqtuhom fil-ħajja ta' kuljum. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jwedhom l-impenn tiegħu li jkun il-vuċi tagħhom fl-aktar affarijiet li jagħmlu differenza fil-ħajja tagħhom. As long as we're together, together.